Il-qorti ċaħdet talba oħra sabiex Jorgen Fenech jingħata l-libertà proviżorja hekk kif komplet il-kumpilazzjoni fil-konfront tiegħu quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello. F'maratona ta' 6 sigħat kompla l-kontroeżami min-naħa tad-diviża fil-konfront taż-żewġ esperti tal-Europol rigward apparat u dejta li kienu jappartjenu lil Jorgen Fenech. Matul is-seduta komplew il-mistoqsijiet dwar dejta meħuda minn telefons ċellulari, laptops, SIM cards u apparat ieħor u dwar min kellu aċċess għal din l-informazzjoni bit-tweġiba tkun li kienu 4 min-nies. Il-kontroeżami seħħ jumejn wara li l-esperti tal-Europol issottomettew fil-qorti hard drives illi fihom 4 terabytes ta' dejta estratta minn apparat elettroniku konfiskat mill-Pulizija f'Novembru tal-2019 fl-eqqel ta' kriżi politika bla preċedent. L-evidenza kontra Jorgen Fenech primarjament tistrieħ fuq ix-xhieda ta' Melvin Thoma, il-middleman f'dan il-qtil. Il-Maġistrat Rachel Montebello li qed tisma' l-kompilazzjoni tal-provi kontra Fenech qalet li l-każ se jkompli jinstema' fit-12 ta' Jannar li ġej. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mis-Superintendent Keith Arnaud u l-Ispettur Kurt Zara, assistit mill-Avukat Ġenerali. L-Avukati Jason Azzopardi u Terris Komodini Kakija qed jidhru parte ċivili għall-familja Caruana Galizja.